L-Aġenzija tal-Vittmi tal-Kriminalità li l-anaħħari tagħha huwa li tkun hemm mal-vittmi li għaddew minn jew esperjenzaw xi tip ta' kriminalità f'ħajjithom b'riżultat li affettwathom b'mod negattiv għal qed sentejn minn mindu twafqet. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern bit-tema nwettqu flimkien fejn fiha l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia irrimarka l-ħidma sfiqa ta' din l-Aġenzija favur il-vittmi tal-kriminalità. Ma' News Farrugia ta' elenku tax-xogħol li għamlet l-Aġenzija fl-aħħar sentejn fosthom fejn ġew mejjuna ma' 3,000 vittma li kienu esposti għal xi tip ta' kriminalità. Bħala Aġenzija f'dol l-aħħar sentejn rajna l-fuq minn 3,000 vittma tal-kriminalità. Kenna wkoll sistema ta' kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra fejn aħna irċevejna l-fuq minn 1800 riferta u koll għaddejna lura 700 riferta namlu dal-approach biex nevitaw duplikazzjoni ta' servizz. Kif ukoll naraw li nagħtu l-aħjar servizz lil vittma tal-kriminalità. Farrugia rimarka wkoll aktar tipi ta' kriminalità li ħabtu wiċċhom magħhom il-vittmi li ġew f'kuntatt mal-Aġenzija fl-aħħar sentejn. S'issa jidher li in ġenerali l-iktar crimes li rajna u li kienu f'vjolenza domestika segwit minn frodi u serq. Bażikament is-servizz qiegħed hemm miftuħ għal kulħadd huwa bla ħlas u jingħata b'mod konfidenzjali ħafna. L-iskop tagħna huwa li kemm jista' jkun ngħinu lill-vittma tirkupra mid-tbatijiet u tikseb lura kwalità ta' ħajja aħjar. Farrugia elenka wkoll is-servizzi li toffri l-Aġenzija. Fost is-servizzi li qed noffru support emozjonali, akkumpanjament il-qorti, informazzjoni u aġġornament fuq ir-rapporti jsiru mal-Pulizija u gwida legali. Intant il-Gvern ħabbar kif servizz ġdid li toffri din l-Aġenzija se jkun dak tal-linja nazzjonali ġdida għal vittmi tal-kriminalità. Din se tibda topera mill-ewwel ta' Mejju li ġej kuljum bejn is-7:30 ta' filgħodu sas-7:30 ta' filgħaxija. In-numru ta' din il-linja nazzjonali huwa 116 006.